Taħt it-titlu Gozo and Comino, a small share but a growing force of the Maltese economy, l-editorial tal-Malta Business Weekly jikkonferma l-avvanz bla preċedent li għamlet l-ekonomija uċija fl-aħħar snin. L-editor tal-ġurnal speċjalizzat li sostni li l-aħħar ċifri pubblikati mill-NSO jikkonfermaw li għawdex madux fil-periferija tal-istorja ekonomika ta' Malta, tant li fl-2024 l-ekonomija tal-Gżira kibret b'8% f'termini ta' ġid nazzjonali ras għal ras. Dan kien aktar mid-doppju tar-rata li kienet osservata fl-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. Fil-fatt il-ġid nazzjonali ras għal ras fawdex u aktar minn 24,000 euro jew kważi darbtejn u nofs l-ammont tal-2012. Fl-2024 il-prodott domestiku gross fawdex kważi laħaq il-biljun euro għall-ewwel darba fl-istorja, differenti mill-2012 meta l-ekonomija uċija kienet darbi tiżar. Il-Malta Business Weekly tisħaq kif kull settur fawdex rat kabbir, fattur li jindika reżiljenza ekonomika u nuqqas ta' volatilità. Dan meta fi żmien gvernijiet nazzjonalisti għawdex kellu biss ekonomija staġjonali bl-attività konċentrata fis-sajf. L-editor tal-Gazzetta Finanzjarja jinnota tkabbir impressjonanti fl-ammont ta' impjiegi li nħolqu fawdex fis-servizzi finanzjarji, bżieda ta' 18.5%, indikazzjoni ċara ta' diversifikazzjoni tal-ekonomija tal-Gżira. Fil-fatt inqas minn terz ta' tkabbir fl-ekonomija uċija ġej mis-settur tal-amministrazzjoni pubblika, is-saħħa u l-edukazzjoni, waqt li kien hemm kontribut qawwi mis-settur tal-ħwienet, ir-ristoranti u l-lukandi fejn il-valur miżjud tieb madwar 11%. Minkejja dan l-akbar rata perċentwali ta' tkabbir fis-settur privat kienet fl-informazzjoni u l-komunikazzjoni, bżieda ta' 12% konfermata kemm l-ekonomija diġitali qed tespandi fawdex. Is-settur tas-servizzi finanzjarji professjonali u diġitali ħolqu valur miżjud ta' iżjed minn 400 miljun euro, jew akbar milli kienet l-ekonomija uċija kollha kemm fl-2012. Minkejja li dawn is-setturi jħadmu ftit aktar minn 4,100 persuna fawdex, jew inqas minn kwarta l-awċin fl-impjieg, xorta qed jikkostitwixxu għal kważi 40% tal-ekonomija uċija. Dan jindika kemm huma setturi produttivi u li jrendu llum qed iħaddmu full-timers kważi daqskemm iħaddem is-settur pubbliku. Fl-2012 dawn is-setturi bilkemm kienu jħaddmu 1,000 persuna fawdex jew terz tas-settur pubbliku dakinhar. Sa dan it-tant dan il-ġid ukoll mistenni jkompli jisseddaq, hekk kif il-Gvern ukoll għadu kemm ħabbar pjan biex itejjeb il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer u b'hekk ukoll il-produttività ta' għawdex twassal għal aktar progress.